L-Ispettur tal-Pulizija Ed Nixerri spjega li l-inizjattiva dwar is-searches f'inkjesta tal-isptarijiet kienet dejjem dik tal-Maġistrat Gabriella Vella. Il-prassi kienet li wara seduti fl-inkjesta, il-Maġistrat kienet tajjatlu tgħidlu biex jikkoordina tfittxijiet f'postijiet partikolari, kif ġara meta personalment ordnat li ssir search fid-dar tal-ex-Prim Ministru Joseph Muscat. Waqt li l-ħamis filgħodu saret seduta oħra minn kawża li fetaħ Dr. Muscat stess, ħareġ ukoll li meta kienu jsiru searches tfittix kien isir minn esperti barranin u l-Pulizija Maltija kienet biss tpoġġi l-affarijiet li kienu jinġabru fil-boros u tissiġillhom. Meta saret is-search fid-dar ta' Dr. Muscat, nejn mill-esperti barranin preżenti kienu Sam Sitlington u Andy Coase li wara l-inkjesta bdew xogħlu l-kumpaniji tagħhom kif żvela One News fl-aħħar jiem. Dwar din is-search b'Marrat li damet għaddejja bejn is-7 ta' filgħodu u nofsinhar, l-Ekspettur Xerri żied li fhim minnhom kien informat li kien hemm persuna ftit il-bogħod li kienet qed tiġbed ir-ritratti bil-mowbajl. Meta mar ikellem lill-persuna, ir-riżulta li kien Jacob Borg, ġurnalist tat-Times. Xerri qal li ordnalu biex jiċċaqlaq minn fejn kien. L-istess tfittxija kienet ippjanata proprja 18 ta' Jannar tal-2022, iżda kellha tiġi posposta l-għada għax fi kliem l-Ekspettur kien hemm leaks mill-inkjesta. Bl-ex deputat nazzjonalista u avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi ixxarret l-informazzjoni fuq il-medja soċjali. Mistoqsi jekk saritx inkjesta dwar tali leaks, l-Ekspettur wieġeb li sa fejn jafu ma sar xejn. Kien spjegat li qabel kull search kienet issir laqgħa qasira, iżda fil-maġġoranza ta' drabi l-esperti barranin ma kinux jinformaw lill-Pulizija Maltija dwar ir-raġunijiet jew x'kienu se jmorru jfittxu. L-esperti barranin kienu jingħataw direzzjoni mingħand il-Maġistrat Gabriella Vella għal Xerri, waqt li żied li l-Pulizija Maltija ma kellha viżibilità ta' xejn u ebda involviment fl-investigazzjonijiet brabta mal-inkjesta. Il-Pulizija kienu jkunu involuti biss biex iħarku lin-nies u biex jikkoordinaw ħalli jsiru s-searches. Ġala darba l-evidenza miġbura waqt is-searches kienet ittieħed il-qorti, il-Pulizija ma kienet tkun taf xejn dwar ir-riżultati li seta' jkun hemm. Xhud ieħor il-ħamis kien il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà li qal li kolazzjoni mill-Pulizija brabta mal-inkjesta tal-isptarijiet qatt ma saret jekk mhux bl-approvazzjoni tal-Maġistrat Gabriella Vella. Gafà tenna li kien hemm drabi fejn il-korp ingħata direzzjoni mill-Maġistrat, iżda kien hemm oħrajn fejn baqgħu bla tweġiba. Il-Kummissarju konferma li t-taqsima ta' reati ekonomiċi u t-taqsima ta' kontraħasil tal-flus jinstabu fl-istess bini u jikkoordinaw bejnietom taħt assistent kummissarju wieħed.